Il-Partit Nazzjonalista fassal proposti bla preċedent għall-isports, l-isportivi u l-atleti kollha biex dan is-settur ikun elevat u ma jibqax jiġi meqjus bħala sempliċi passatemp. Dan kien il-messaġġ ewlieni f'konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Nazzjonalista il-ħadd filgħodu indirizzat mill-kandidati għall-elezzjoni ġenerali li jmiss Graham Bencini u Chris Micallef. Aħna għandna ħafna talent Malti. Ħafna żgħażagħ li għandhom talent, toqgħod tara dawk in-nies il-players li ma jilgħu barra minn Malta sal-lum stess, kemm irġiel u kemm nisa li qed jagħmlu ġieħ il-pajjiżna f'kwalunkwe sports. Allura, bħala Partit Nazzjonalista, aħna din qed napprezzawha, din ħankun qed nagħmlu enfasi fuqha għaliex verament nemmlu fl-importanza tal-isports, nemmlu li l-isports mhuwiex passatemp imma propjament u hija karriera sportiva, karriera li dawn l-atleti tagħna qed jagħmlu ġieħ il-pajjiżna. Graham Bencini li huwa ex-footballer tkellem dwar l-importanza li l-atleti tagħna jingħataw l-għajnuna kollha possibbli sabiex ikomplu jiżviluppaw il-ħiliet tagħhom. Kif ukoll l-istess isir ma' assoċjazzjonijiet sportivi sabiex ikollhom faċilitajiet moderni u adegwati għat-taħriġ tal-atleti tagħhom. Min-naħa tiegħu Chris Micallef qal il-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista jagħti l-importanza li jixraq lill-isport. 20 proposta b'kollox dettaljati tal-Partit Nazzjonalista f'din il-kampanja elettorali li kif qal tajjeb Graham hija propju programm elettorali tal-isport infassal bla preċedent jiena nsejjaħlu wieħed mill-aqwa mhux l-aqwa programm elettorali sportiv li qatt nida partit politiku f'pajjiżna. Il-Partit Nazzjonalista b'dawn il-proposti ser ikun qiegħed jagħmel rivoluzzjoni fil-qasam sportiv. Mhux biss bil-Ministeru għal l-isport iżda wkoll bidla fil-mentalità, bidla li se tkun qed tara lil Malta fl-isport minn qafas ta' dilettanti kif ħares liha il-Prim Ministru Roberta Bela għal wieħed professjonali. Tul il-konferenza tal-aħbarijiet Graham Bencini u Chris Micallef elenkaw il-ħafna proposti li qed jagħmel il-Partit Nazzjonalista għal qasam tal-isport. Fosthom li jkun hemm ministeru dedikat kompletament għall-isport, investiment f'diversi faċilitajiet, inċentivi fiskali kemm għall-atleti kif ukoll għall-assoċjazzjonijiet sportivi u għall-ġenituri, tisħiħ tal-infrastrutturi, investiment fl-edukazzjoni sportiva, finanzjament sabiex jissaħħaħ is-settur tal-elite sport, ħidma biex pajjiżna jieħu titlu ta' Gżira Ewropea tal-isport, aktar investiment f'dawk li huma l-Special Olympics kif ukoll il-ftuħ ta' stazzjon ta' televiżjoni nazzjonali ġdid free to air iddedikat esklusivament għall-isport u li kun jista' jipprovdi pjattaforma eċċellenti għal kull kompetizzjoni sportiva, kull sport u kull assoċjazzjoni sportiva f'pajjiżna. Dawn il-proposti tal-Partit Nazzjonalista l-kol flimkien iwittu triq biex l-isport f'pajjiżna jingħata verament l-importanza li tixraqlu.